Matul il-ġurnata ta' tnejn il-kaptan Ġermaniż tal-bastiment MV Lifeline mistenni jidher quddiem il-Qorti tal-Ġustizzja f'pajjiżna. Klaus-Peter Reich ta' 57 sena minn Munich bħalissa qed jgħix fuq l-MV Lifeline fix-xatt tal-Isla. Dan wara li jingħata il-police bail bil-kundizzjoni li ma jinżilx minn fuq il-bastiment. Fl-istess ħin il-bastiment ma jistax iħalli Malta għax l-operat tiegħu qed ikun investigat mill-awtoritajiet Maltin. Dan kollu seħħ wara li fl-aħħar jiem l-MV Lifeline injora l-ordni li jkunu l-gwardji tal-kosta Libjana li jmorru għal aktar minn 200 immigranti li kienu fiż-żona Libjana ta' tiftix u salvataġġ. Minflok, dan il-bastiment qabba l-immigranti u eventwalment il-każ żviluppa f'wieħed komplikat anke għax sar magħruf li l-bastiment għandu problema bir-reġistrazzjoni tiegħu u l-kaptan għal xi ħin tefa' it-transponder, jiġifieri ir-radar abbord. Imkejjen viċin il-korp tal-pulizija ikkonfermaw li l-kaptan se jidher il-qorti it-tnejn u indikaw li ma' partijiet tal-liġi jista' jkun qed jitressaq bihom. Fost oħrajn issemma lat dwar portijiet u bastimenti li jgħid li l-ebda dgħajsa jew bastiment m'għandhom jintużaw fl-ibħra territorjali jew interni ta' Malta. Jekk dik id-dgħajsa jew bastiment ma jkunux reġistrati mal-awtorità f'reġistru għal bastimenti żgħar imwaqqaf skont regolamenti magħmula taħt din il-liġi. Persuna li tinstab ħatir sta teħel sa 11,600 euro jew pruġunerija ta' mhux iżjed minn 12 xahar. Hemm ukoll akkużi taħt il-kodiċi kriminali li jistgħu waslu biex tkun ikkonfiskata d-dgħajsa. Intant kien hemm żvolta fil-każ tal-vapur Open Arms hekk kif il-Gvern Spanjol awtorizza li l-vapur jidħol fil-port ta' Barcellona b'60 immigrant abbord li ġew salvati mill-ibħra territorjali Libjani bejn il-Libja u Lampedusa. Il-vapur tal-Open Arms huwa wieħed minn bosta ta' qdiet mhux governattivi li opera fiċ-ċentru tal-Mediterran biex jabbu l-immigranti li jkunu telqu mill-Libja għal ħajja aħjar fl-Ewropa. Is-Sindku ta' Barcellona kitbet li talbet l-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez biex iħallihom isalvaw il-ħajjiet. Qalet li ma rridux ikunu kompliċi mal-politika tal-mewt tal-Viċi Prim Ministru Taljan Matteo Salvini. L-Open Arms mistenni jasal Spanja nhar l-Erbgħa illi ġej.